Il-Prim Ministru Joseph Muscat ivvota fl-elezzjonijiet lokali li qegħdin isiru f'San Pawl il-Bahar. Dan għaxbur marrat il-post fejn jgħix il-Prim Ministru jagħmel parti mill-ikbar lokalità li fiha qegħdin isiru dawn l-elezzjonijiet. Akkumpanjat minn Martu Michel, il-Prim Ministru wasal fil-post tal-votazzjoni għal ħabta tal-10:30 fejn intlaqgħu wkoll mill-Kap tal-Kummissjoni Elettorali Joseph Church. Il-Prim Ministru u s-Sinjura Muscat ivvotaw ukoll fir-referendum dwar il-kaċċa fir-rebbija. Kienet il-President tar-Repubblika Marie-Louise Preka l-ewwel fost l-ogħla awtoritajiet tal-Istat li tefgħu il-vot tagħhom. I waslet fl-iskola ta' Ħallija ftit wara d-9 ta' filgħodu fejn hemm ivvotat ukoll għall-elezzjoni lokali ta' Ħalbalzan. Il-Kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil ivvota fl-istess skola madwar 3 sigħat wara. Is-Sibt filgħodu vvotaw ukoll id-deputati mexxejja tal-Partit Laburista Tony Abela u Louis Grech. It-tnejn ivvotaw fir-referendum approgattiv dwar il-kaċċa fir-rebbija minħabba li fil-lokalità fejn jgħixu ma kienx hemm elezzjoni lokali. Abela vvota fid-9 ta' filgħodu fl-iskola primarja tar-Rabat, filwaqt li Grech ivvota fil-11 ta' filgħodu fl-iskola primarja tal-Kalkara.